Iż-żewġ unions li jirrappreżentaw lill-għalliema baqgħu jagħtu verżjonijiet differenti dwar l-azzjonijiet industrijali li għaddejjin bħalissa fis-settur edukattiv u l-istrajk ippjanat għall-ġimgħa li ġejja. Dan meta kienu qed jieħdu sehem fil-programm ekstra fuq l-istazzjon nazzjonali. L-MUT li l-union li qed tinnegozja mal-gvern trid l-azzjonijiet u l-UPE għadha qed tgħid li mhux ċara lix l-MUT qed tagħmilhom u għalhekk ma tistax terfa' responsabbiltà ta' dan. Saħansitra l-President tal-UPE Graham Sansone akkuża lill-MUT li mhux tagħmel xogħol tajjeb. L-MUT mhux qed tagħmel xogħol tajjeb. Le, l-ħagġa mhux qed tagħmel xogħol tajjeb, eżatt. Ta' fema differenti kien il-President tal-MUT Marco Bonnici li qal li qabel l-2017 il-ftehim tal-għalliema ma kien jiskadi qatt b'detriment tal-istess edukaturi, sostna li din kienet bidla sinifikanti li ġabet l-Unjon Maltija tal-għalliema. L-aħħar ftehim li għamilna kien ftehim ta' 5 snin. Però l-ftehim ta' qablu kien ftehim li ma jiskadix. Ġifieri nardu ngħiduha. L-ewwel ftehim li jiskadi huwa l-aħħar ftehim li għamilna. Li kien fil-beda fil-2018. Qabel dak ma kienux jiskadu. Allora, m'hemm l-ebda urġenza biex dal-ftehim ninnegozjaw u din taħdem kontra l-impjegat. U n-negozjati li refera lihom Bonnici l-hom għaddejjin numru ta' xhur. Bil-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima reġa' tenna li l-offerta li tipoġġi fuq il-mejda l-Gvern waħda b'saħħitha anke skont dak imwiegħed fil-manifest elettorali Malta flimkien. Meta għamilna l-manifest elettorali propju rajna illi hemm bżonn titjib. U t-titjib irid ikun wieħed konsiderevoli. Irid ikun wieħed illi jagħmel differenza, irid ikun wieħed illi jħajjar il dak li jkun jidħol fis-sistema edukattiva. U l-proposti tagħna dejjem kienu f'dak is-sens. Fl-istess programm il-Ministru Grima tenna li ma jaqbilx mal-azzjonijiet industrijali msejħa u żied li d-dispjaċir tiegħu minħabba numru ta' azzjonijiet industrijali li għaddejjin bħalissa fosthom dawk li qed jolqtu studenti vulnerabbli. Hawn tkellem kif wieħed ma jistax jinjora ħtiġijiet partikolari ta' dawn l-istudenti b'mod partikolari dawk b'nuqqas ta' komunikazzjoni. L-appell tiegħi huwa biex wieħed ikun dejjem etiku. Nhar il-ħadd li għadda anke l-Prim Ministru Robert Abela tkellem fuq is-suġġett, sostna li l-Gvern qed jagħmel offerta sostanzjali u sakemm l-interess vera huma l-edukaturi, wieħed għandu jasal kif il-Gvern wasal ma' ħaddiem oħrajn fosthom l-infermieri u l-pulizija.